għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa li nitolbu l-Alla bħala Missier. Hekk jgħidilna Ġesu il-dalodu fil-Vanġelu, jallimna nitolbu. U biex nitolbu tajjeb, ejjew narfu l-nuqqasijiet tagħna biex it-tama tagħna tkun fl-imħabba tiegħu. Nitolbu maħfra. Nistqal l-Alla li jista' kollox. U billi ħallejt mirieti, tiegħi, brabba tiegħi. Għalhekk nitolbu minn Qazza Marija Dea, lill-Anġlu l-Qaddis inkoll. Iħedna lina Alla li jista' kollox, jaghfirna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. L-udisa li nofruha għal Robert Ferrante, nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int fawwart it-tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-koxxenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila li tolbu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Galantin. Ħuti, wara 14-il sena mill-ewwel żjara tiegħi, irġajt lejn Ġerusalemm flimkien ma' Barnaba u ħadd miegħi lil Titu wkoll. Tlajt hemmhekk wara li kelli rivelazzjoni u jien qed qudiemhom lil mexxejja ewlenin weħedhom u rejthom l-Evanġelju li qiegħed inxandar fost il-ġnus biex ma nkunx ġrejt jew qiegħed niġri għal xejn. Anzi għal kontrarju, meta raw li lili kien fdat ix-xandi tal-Evanġelju fost il-ġentili, bħalma kelli l-Pietru fost il-Lut, għax dak li ħadem Pietru u għamlu apostlu għal fost il-Lut, ħadem ukoll bija għal fost il-ġentili. Meta għarfu l-grazzja li kienet mogħtija lili, Ġagbu, Kefa u Ġwanni, li kienu meqjusin bħala l-kolonni, taw lili u l-Barnaba lit il-lemmenija tagħhom b'sinjal ta' għaqda ta' bejnietna biex aħna naħdmu fost il-ġentili u huma fost il-Lut. Talbuna biss li min-naħa tagħna nibqgħu niftakru fil-fqar, ħaġa li fittext nagħmilha minn qalbi. Meta Kefa ġie Antjokja, jien waqaft l-uffiċċju għaliex kellu tort, għax qabel ma waslu xi wħud minn Ġagbu u kien qed jiekol mal-ġentili. Iżda mbagħad lil dawn beda jaħrabhom u jitwarrab minnhom meta waslu dawk għaliex baża mill-Lut ċirkonsiżi. Il-Lut l-oħra bdew jimxu bluċoħ bħalu u saħansrieta Barnaba ħalla ruħu jitħajjar minnhom fil-wiri ta' ħaġa boħra. Imma meta rajt li ma kinux miexja sewwa skont il-verità tal-Evanġelju, jienet lil Kefa quddiem kulħadd. Jekk inti li inti ludi qed iġġib ruħek bħala ġentili u mhux ta' ludi li int, kif qiegħed iġġiel il-ġentili iġibu ruħhom ta' Lut? Il-kelma tal-mulej. Il-mulej kollu tieba u fedeltà. Ħenna għalija Sidi għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħi l-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jiena nerfa' ruħi. Għax int Sidi twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfeq tiegħi. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħħu quddiemek
u jissebħu ismek Sidi. Għax kbir int u għemejjel tal-aġeb tagħmel, int waħdek Alla. Nitlobkom tqumu bil-wieqa. Alleluja, Alleluja. Intom irċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom u li adottivi u li beħ aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U għalilhom: Meta titolbu ejdu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, waħfrilna d-dubitna, għax aħna wkoll naħfruk lil kull minnu ħati għalina u la ddaħħal ner fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Fil-ħajja tagħna bħala nisara, it-talb huwa ħaġa l-iktar importanti. Għaliex? Għaliex it-talb l-ewwel nett jaqadna mal-mulej, jaqadna ma' dak Alla li nemmnu fih. Issa jiddependi x'nemmnu fuq Alla. L-ewwel ħaġa li nafu fuq Alla x'inhi? Għaliex jekk inkunu nafu min huwa Alla tagħna, allura it-talb tagħna jissaħħaħ iktar. U llum Ġesu jallimna nitolbu. U xejdilna l-ewwel ħaġa li aħna nsejħu lil Alla bħala missier. Sa missier ifisser dik l-imħabba kbira li għandu lejn ulidu. Il-missier li dejjem huwa qrib ulidu. Il-missier huwa dejjem li jisma' il-karba ta' ulidu. Allura kull talba li nagħmlu, anke jekk nagħmlu lill-Madonna, l-ewwel ħsieb li għandu jkollna f'moħħna huwa li t-talb tagħna qegħdin insejħu lil Alla. Allura jekk narfuh bħala missier, it-talb tagħna iktar ikun qawwi. Il-missier huwa dak li ta' ħajtu u jagħti ħajtu bħala Alla tagħna għall-ulidu. Issa meta nitolbu u narfu li huwa Alla, ukoll insellmulu u ngħidulu x'nafu fuqu. It-tieni kelma li nisemgħu fil-missierna hija jitqaddes ismek. Jien qed infaħħar lill-ismek. Jien nixtieq li jismek ikun infaħħar minn kulħadd. Allura hemmhekk jien nersa iktar qrib lejn Alla bħala missier. U mbagħad tgħidilna tiġi saltnatek. Nixtieq mulej li int tkun fi qlub ta' kulħadd. Int tkun qrib ta' kulħadd. Għaliex is-saltna tal-Alla hija l-għaqda bejn il-bniedem u Alla. Allura fit-talb insiru ħaġa waħda miegħu. Mbagħad xejn ngħidulu min huwa Alla, tiġi saltnatek ikun dak li trid int, jiġifieri dak li inti tixtieq minna. Mbagħad titolbuh xi ħaġa importanti. Ngħidu ħobżna ta' kuljum għatina. X'ħobsa jagħtina? Alla żgur jipprovdilna l-ħobs materjali, u se jħallina bil-ġuħ, anke jekk jeżisti l-ġuħ fid-dinja, imma dak huwa nuqqas ta' amministrazzjoni tajba tal-ġid tad-dinja. Imma dan diskors
illu ma jinteressanix. Il-ħobż li jagħtina Ġesu mhijiex biss il-ħobża materjali, imma prinċipalment il-ħobż tal-kelma tAlla. Għaliex għatina ta' kuljum, speċjalment aħna li nqadsu kuljum, aħna li niġu għal-qoddis ta' kuljum, aħna nċelebraw l-qoddis ta' kuljum. Nkunu li ngħidulu għatina il-kelma tal-ħajja. Għax fl-iskrittura u Ġesu mbagħad jikwitaw wkoll jgħid hekk li l-bniedem ma jgħix biss bil-ħobż imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Allura wara li nfaħru l-mulej u mbagħad nitolbuh li l-kelma tiegħu tiġi fuqna, il-kelma tiegħu tkun il-ħajja tagħna, il-kelma tiegħu hija dik li tigwidana, naħseb ir-relazzjoni tagħna miegħu tkun iktar qawwija. U mbagħad barra il-ħobżna ta' kuljum tal-kelma tAlla nitolbuh maħfra għaliex fejn hemm l-imħabba u d-djufija tagħna ma jistax ma jkunx hemm is-sens tal-maħfra, is-sens li nitolbu maħfra, is-sens li nemmnu fil-ħnina ta' Alla. Għalhekk ngħidulu waħfrinna bħalma naħfru aħna wkoll. Konklużjoni ta' din it-talba x'inhi? Iktar ma nħossuna uliet Alla, iktar nħossuna qrib Alla li nitolbuh. Iktar ma nħossuna li aħna twelidna bħala ulidu permezz tal-mamudija, iktar nkunu qawwijin fit-talb tagħna għax nemmnu li jismana. Allura ejjew inħallu l-Ispirtu tAlla ikellemna meta aħna nitkellmu mal-mulej bit-talb tagħna. Ejjew nħallu l-Ispirtu Santu jaqgħadna iktar ma' Alla missier biex ngħixu bħala uliedu dinjitusi il-qal ta' din il-vokazzjoni li tagħna għax aħna uliedu. Irroddu ħalli l-Alla għaliex għamilna ulidu u tagħna li nissieħbu u nsejħulu missier. Qalbna qawwija li tolbuh. Isma' missier it-talba ta' ulidek. Isma' missier it-talba ta' ulidek. Għal-komunitajiet insara sabiex jiċċelebraw fidi ħajja il-liturġija ta' kuljum li tolbu. Għal-bnedmin kollha sabiex jiskopru li ħajjithom il-qawwa tat-talb li ġeddet kollox li tolbu. Isma' missier għall-anzjani u l-morda biex jifmu it-talb tagħhom maqgħuda mat-talb huwa tas-sirur kbir għad-dinja kollha li tolbu. Għalina sabiex din l-Ewkaristija, allura ismieħ tal-kelma tAlla, niskopru li l-festa li tlaqqana miegħek u maħutna nitolbu. Nitolbuk mulej għal-missjoni għal-vista pastorali li jeda ssir fi Tjoġesi u għas-sinodu tal-isfijiet li tissir f'Ruma biex il-Knisja tiġġedded speċjalment fil-qawwa li tisma' l-kelma ta' Alla biex tagħti sens nisranija għal ħajjitna nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan għax hemm komunità li segwi din il-Quddisa. Fratelli e sorelle, preghiamo nostro Padre, colui che ci ha scelti per essere suoi figli. Fa che ogni giorno viviamo la tua parola come il pane quotidiano che ci santifica e che ci unisce tra di noi. Preghiamo, nitolbu. Il-rest ukoll it-talb personali tagħna. U Alla li fibnek Ġesu Kristu tajtna modell ta' kif għandna nitolbu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempju tiegħu
nitalmu nidħlu fid-dialogu ta' mħabba miegħek li int il-bidu u tmiem ta' kull ma nagħmlu. Tkun imbirek issa u għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobż qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobż tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Il-għamu lej l-offerti għas-sakrifiċċju imwaqqaf bordi tiegħek u kompli fina l-emejjel tal-fidwa billi tqaddisna dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala ulidek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna li dalodu u fil-kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-ħajja tiegħu ta' bniedem bħalna għadda fostna jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu imjassra mill-dnub. U issa wkoll bħala Samaritan tajjeb jersaq lejn kull bniedem ferut fir-ruħ u l-ġisem sabiex isawwa fuqna il-ġieħ tiegħu, iż-żejt ta' farraġ u tal-inbit tat-tama. Għal dan l-għamil ta' maħfra u ta' mħabba ningħaqdu mal-qaddisin u l-anġli u nfaħruk billi ntennulek qaddis, qaddis. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kordusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobż ratti l-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijier. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr
għax għoġbok tilqana għawlu dimek biex naħduk. U mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisew wieħed li jinna nieħdu sem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'ħutna u llum mod partikolari f'Robert Ferrante li raqdu bit-tama tal-awmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fis-seb tad-dawl tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien issa nitolbu lil Alla kif għallimna u iktar ma nħossuna u liet maħbubin, iktar it-talba tagħna taqqadna miegħu. Ejjew dawn is-sentimenti ninaqdu ma' xulxin biex inselmu l-Alla bħala missierna. U għalhekk nitolbu kif għallimna. Missierna li jinti fis-smawet. Tiġi sarnatek ikun li trid fis-sema id-defra. Ħofna ta' kuljum nagħtina llum. Aħfrilna d-dubita, bħalma naħfru minnu ħatja, la ddaħħalniex fid-ġrib, id-dar iżlamna. Aħlissa nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fit-tmina, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull ħażen. Żommna dejjem Aħlisna mulej nitolbuk minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għattu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Mister li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Atina mulej li sagrament li bieħt qarbinna ikun ta' ikel u xorb tagħna biex nbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba lil Madonna ta' Pino. Impoġġu l-intenzjonijiet tagħna flimkien taħt il-man tagħha biex speċjalment tagħtina l-grazzja li kull ħin u kull moment inħossuna u let maħbubin mill-Alla l-Mister. Għax din l-imħabba ta' Mister taqadna iktar ma' Marija u taqadna iktar ukoll ma' ħutna. Għalhekk nitolbu flimkien u ngħidu: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-mirkejn li fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġiftieħ Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tloba lina metibin, issa fis-sija tal-mewt. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Mister, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.